Id-dħul totali fuq kull dar huwa stmat li jlaħħa 3.3 biljun euro gross, li fuq kull dar huwa ekwivalenti għal medja ta' 23.125 euro gross. Dan jirriżulta mill-istħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jistħarreġ id-dħul u l-livelli tal-għajxien tal-Maltin. 63% ta' dħul tal-familji isir mill-impjiegi u l-pagi. 13% għandhom dħul mill-attività kummerċjali oħra jew jaħdmu għal rashom, fil-waqt li 13% oħra ta' dħul tagħhom huwa mill-pensjoni. 23% għandhom dħul disponibli ta' bejn 5,000 u 10,000 euro, mentri huma biss 4% li għandhom disponibilità anqas. Id-dħul disponibli varja fuq kull dar fejn koppji mingħajr tfal ikollhom dħul disponibli anqas minn koppji li t-tfal tagħhom jaħdmu wkoll. Mill-istħarriġ irriżulta li l-faxxa deboli tkun dik ta' ġenitur wieħed bit-tfal li ma jaħdmux. Ir-riżultat ta' l-istħarriġ juri wkoll varjazzjoni fid-dħul fid-distretti bid-żoni tax-xlokk u l-punent tal-pajjiż ikollhom dħul disponibli akbar fuq kull dar minn distretti oħra.